tal-Fontana li 5 snin ilu tela f'isem il-Partit Nazzjonalista u din id-darba għażel li joħroġ indipendenti għalli l-Partit Nazzjonalista irid jiskreditah dan wara li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino bat ittra fid-djar ta' residenti tal-Fontana u sema l-fatt li s-Sindku Xavier Borg għażelu li ma joħroġ mal-Partit Nazzjonalista. Iżda l-fatti kif spjegati minn Borg juru mod ieħor li ħassu diżappuntat bl-ittra li bat Piccinino biex fi kliemu kienet imfassla biex tiskredita ħidmet is-Sindku. Borg li kontra l-impressjoni li qed jipprova jagħti Piccinino il-Partit Nazzjonalista baqa' ma vviċinax la lilu u lanqas li sieħbu Carmel Farrugia, kunsillier tal-Partit Nazzjonalista, u dan biex joħorġu fis-sem il-partit. Huwa semma diversi laqat fosthom waħda tal-Kumitat Sezzjonali ġewwa l-Każin Nazzjonalista tar-Rabat Għawdex. Hemm Piccinino wiegħed lil Xavier Borg li se jressaq it-talba tiegħu quddiem il-Kumitat Amministrattiv u se jsommu format iżda fil-fatt Borg baqa' ma sema xejn bil-konsegwenza li ma kellux triq oħra ħlief li jikkontesta indipendenti għax irid jibqa' jaħdem għall-Fontana. Borg huwa wieħed minn 4 sindki Għawċin li telgħu f'isem il-Partit Nazzjonalista 5 snin ilu li din id-darba għażlu li jew jikkontestaw f'isem il-Partit Laburista jew Indipendenti. Borg huwa wkoll bħal James Kauki kunsillier f'Bormla li kien ħareġ mal-Partit Nazzjonalista u din id-darba ġie mċaħħad jagħmel l-istess tant li fetaħ proċeduri fil-qorti kontra il-Partit Nazzjonalista. Kauki wkoll kien qal li Piccinino u saħansitra anke l-kap Bernard Grech assigurawh u serħulu moħħu li se jkun fuq il-lista tal-kandidati nazzjonalista iżda mbagħad daħqu bih u ma kellmuhx iżjed. Saħansitra bħal każ ta' Borg fil-Fontana, il-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija pubblika jattakka d-dikjarazzjonijiet tal-kunsillier tagħhom stess Bormlis.